App ta' eżerċizzju fiżiku online u personalizzat li tnediet fil-bidu tal-imxija f'pajjiżna meta l-gyms kienu magħluqin intlaqet tajjeb ħafna u d-domanda għalija kull ma jmur qed tiżdied. Carlin Polidano, personal trainer li għandu gym f'Luqa, spjega kif huwa jispeċjalizza l-aktar f'sessjonijiet personalizzati li f'Marzu kellhom jieqfu meta nagħlqu l-gyms. Iżda l-klijenti tiegħu baqgħu jieħdu s-servizz b'mod online meta nida l-app. Il-kunċett tal-online training huwa meta il-trainer jgħaddi il-programm ta' training lil klient through application system, jista' jkun ġifieri fuq l-internet, fejn fiha jkollu videos instructions step by step kollox laid out ovvjament personalizzat tal-klient, fejn fih ikun jista' jsegwi t-training li jkollu u jista' jagħmlu fix-xejn irid u meta jrid. Carlin qal li l-kunċett mal-klijenti tiegħu mill-ewwel intoġob għaliex dawn setgħu jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku minn fuq il-mobile meta, fejn u x'ħin ridu. Uħud minnhom qasdu li jibqgħu jagħmlu dan anki issa li l-gyms reġgħu fetħu. Il-launchajnija waqt il-COVID marret tajjeb ħafna x'kien hemm nies li ma setgħux jagħmlu mod ieħor għax il-gyms kienu magħluqin. U issa bqajna mixjin biha u ovvjament dejjem fine tuning tagħha. Bi-snin ta' esperjenza fis-settur, Carlin jistqar li kull ma jmur il-Malti qed isir aktar konxju tal-apparenza fiżika tiegħu u jieħu ħsieb b'saħħtu. Iva, aktar ma jgħaddi snin, iktar qed nirrealizza kemm in-nies, speċjalment il-Maltin qed jiġu konxi, qed jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Nemmen li qed baqa' min jiġi iktar konxju, però qed ikun hemm ħafna nies li qed jagħtu value lis-saħħa tagħhom. Huwa saħaq fuq l-importanza tal-bilanċ bejn l-eżerċizzju fiżiku u dieta tajba. Inti tista' tkun qed tagħmel l-aqwa training fid-dinja, però jekk inti ma tkunx qed tiekol nutrijenti tajbin u ikel sostanzjuż, it-training li tkun qed tagħmel mhux ħajkollu daqshekk effett kif tixtieq. Carlin kellu dan l-appell għal min jaqta' qalbu biex jibda. Ftakar li ġismek trid tgħix bih sal-aħħar ta' ħajtek, il-kwalità ta' ħajtek tista' tinbidel għal ħafna aħjar jekk inti tkun tagħmel l-eżerċizzju, tevita l-mart, tħossok biktar enerġija u jekk tħossok li hija diffiċli biex tibda dejjem hemm nies li huma professjonisti li jistgħu jgħinuk u mmexxuk step by step biex tasal fejn tixtieq.